Malta se tkun konformi ma' diversi ġurisdizzjonijiet oħrajn li diġà għandhom qrati kummerċjali speċjalizzati u bekk se tissaħħaħ l-effettività tas-sistema ġudizzjarja Maltija f'kuntest globali. Dan ġie sostnut mill-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma tas-Settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard fis-seduta parlamentari ta' tlieta wara nofsinhar fil-ftuħ tad-dibattitu brabta ma' riforma ta' ħolqien ta' qorti kummerċjali. Permezz ta' din il-qorti separata se jkun permezz biex imħalfin jispeċjalizzaw fuq kawżi kummerċjali u bekk titjib l-effiċjenza, il-kwalità ta' smigħ u d-deċiżjonijiet tal-kawżi relatati. Fl-intervent tiegħu, il-Ministru Attard spjega kif l-abbozz se jintroduċi artiklu ġdid fil-Kodiċi tal-Organizzazzjoni u Proċedura Ċivili. Barra minn hekk l-abbozz jintroduċi wkoll artiklu ġdid 30A fil-Kodiċi tal-Organizzazzjoni u Proċedura ċivili li jistipula li l-qorti ser tkun kompetenti biex fost l-oħrajn tisma' kawżi relatati mal-kodiċ tal-kummerċ, lat dwar il-kumpaniji, lat dwar il-kompetizzjoni, kawżi marittimi. Għandek ukoll proprjetà intellettwali, materji relatati mal-avjazzjoni u diversi disputi oħra ta' natura kummerċjali. Għaldaqstant, il-ħolqien ta' qorti speċjalizzata se jnaqqas il-pis fuq il-prim awla tal-qorti ċivili, fejn bħalissa l-imħalfin jassumu ammonti sostanzjali ta' kawżi. Bekk ukoll, qorti kummerċjali se tkun strument strateġiku favur l-investimenti barranin. Bir-riforma, il-ġudikatura speċjalizzata se tkun f'pożizzjoni aħjar biex tifhem il-kumplessità tal-kuntratti kummerċjali, kwistjonijiet ta' falliment u tilwim tekniku, waqt li dan se jwassal għal fiduċja akbar fis-sistema ġudizzjarja minn operaturi ekonomiċi u legali.